Aktar minn 4 snin wara dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, illum il-ġurnata il-ħolma tal-poplu Malti u Awċi saret realtà u biprovi wa tista' jara l-ġid li ġġib magħha sħubija fl-Ewropa. Dawn l-ewwel snin ma kinux faċli iżda b'amministrazzjoni serja fil-Gvern u b'sagrifiċċju minn kulħadd li naqtaw frott id-deċiżjoni li ħadna lura fl-2004 li ma għażla inkitbet bitri tad-deb fl-istorja politika ta' dan il-pajjiż. Kontra kull ma tqal fil-kampanji ta' qabel dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, illum pajjiżna qed jibbenefika minn opportunitajiet u fondi li toffri biss l-Ewropa. Dan ma kienx ikun possibbli kieku bqajna barra mill-akbar komunità Ewropea. Dawn l-ewwel snin ta' Malta fl-Unjoni Ewropea kienu ikkarakterizzati minn deċiżjonijiet importanti li komplew isaħħu il-pożizzjoni ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Fostom l-għażla li Malta tissieħeb fiż-żona euro u fiż-żona Schengen. Deċiżjonijiet għal dawn flimkien ma' oħrajn komplew iwittu t-triq biex pajjiżna minkejja li ġeografikament huwa żgħir jistabbilixxi ruħu mal-akbar pajjiżi Ewropej. L-ewwel snin fl-Unjoni Ewropea fissru wkoll l-ewwel terminu għal 5 membri parlamentari Ewropej Maltin fil-Parlament Ewropew. Iż-żewġ MPs f'isem il-Partit Nazzjonista Simon Busuttil u David Casa minn kelli f'minoranza inixxlhom jiksbu s-suċċess u rreġistraw ħidma ferm akbar u wiesa minn dik ta' 3 MPs tal-Partit Laburista. Dan kollu jirrifletti l-impenn u s-serjetà li imxew biha d-deputati Nazzjonalisti fl-ewwel snin ta' pajjiżna fl-akbar istituzzjoni Ewropea. Fl-isfond tal-kriżi finanzjarja internazzjonali, pajjiżna illum qiegħed jifhem kemm kienet deċiżjoni għaqlija li illum aħna membri tal-Unjoni Ewropea. Il-proċess u l-kampanja intensiva biex Malta wasli tal-deċiżjoni li tissieħeb mal-kbar tal-Ewropa kienet imperattiva biex il-poplu Malti Awċi fehm l-importanza li pajjiżna ma jibqax iżolat u jisir membru tal-Unjoni Ewropea. Sam il-bidunet, niftakru li kienu nies bħal David Casa li bħidma intensiva u diretta dejna nifmu li postna kien fl-Unjoni Ewropea. Kienu wkoll nies bħal David Casa li mexxew il-kampanji tal-IVA sabiex nevitaw il-falliment li nibqgħu barra u sa fl-aħħar nibdu nibbenefikaw minn fondi Ewropej li eventualment lu jgħinuna niksbu livell ta' ħajja aħjar. Strategija politika l-Ewropa kif infassla mill-akbar grupp politiku fil-Parlament Ewropew, l-EPP ed hija bbażata fuq lista ta' prioritajiet li jirriflettu l-isfidi li l-Unjoni Ewropea qed ħabba tuċċa magħhom illum f'dinja dejjem aktar globalizzata. Hawnhekk irridu nsemmu suġġetti li joqtuna direttament bħal mija s-sigurtà, l-immigrazzjoni, ix-xogħol, il-kompetittività u s-solidarjetà, l-enerġija, l-ambjent u l-bidla fil-klima. Dawn kollha flimkien ma' aktar u ma' sfidi inevitabbli li l-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea rridu jilqgħu għalihom ħidma kontinwa u diretta. Ir-rwol ta' kull membru tal-Parlament Ewropew huwa indispensabbli u importanti, għalhekk huwa meħtieġ li fi Brussell ikun l-aktar nies kompetenti u intisi fis-suġġett sabiex imexxuna fl-aħjar direzzjoni biex nielbu kull diffikultà u intop, waqt li inżidu l-influwenza tagħna fil-grupp politiku Ewropew li aħna nifurmaw parti minnu fl-Unjoni Ewropea. B'dan il-mod inkunu nistgħu indirizzaw il-prioritajiet elenkati biex bnies qabbli u kapaċi niprovdu l-aħjar soluzzjonijiet għall-Ewropa u d-dinja ta' għadha. Huwa għalhekk importanti li fil-Parlament Ewropew ikun l-akbar rappreżentanza possibbli ta' deputati mill-Partit Nazzjonista, deputati li tassew jemnu fil-ħelijiet tal-ħaddin Malti, fuq kollox jemnu tassew fil-ħolma Ewropea. L-esperjenza ta' David Casa fl-ewwel snin tiegħu bħala membru tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonista initu jistabbilixxi ruħu bħala politiku serju li jaħdem bisħieħ sabiex pajjiżna jikseb il-massimu mis-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea.
Politiku bħal David Kaza huwa bżonn już fl aktar sfera demokratika fiħdan l-Unjoni Ewropea, ġifieri il-Parlament Ewropew. U dan għaliex għandu għarfien u esperjenza vasta f'istituzzjonijiet fejn 70% ta' deċiżjonijiet u l-ġijiet li jittieħdu juqdu direttament lilna u lill-Parlament Malti. Anki jekk ġej minn pajjiż żgħir, David Kaza fl-ewwel esperjenza tiegħu bħala MP inixxielu jiddistingu ruħu b'kapaċità fost politiċi Ewropej fiħdan il-Parlament Ewropew. Kien David Kaza li kellu responsabilità ta' rapporti meqjusa bħala tal-akbar importanza fil-Parlament Ewropew. Fosthom il-fond finanzjarju tas-sajt kif ukoll id-deċiżjoni jekk Slovakkja tissieħeb xogħla fiż-żona euro mill-ewwel ta' Jannar 2009. Dawn id-deċiżjonijiet ħadhom ħadd ħlief David Kaza. Malti fdat b'rapporti daqstant importanti. Huwa għalhekk li fl-elezzjoni li jmiss tal-membri tal-Parlament Ewropew għandna nkomplu nibnu fuq is-suċċessi tal-Gvern, tal-Partit Nazzjonista u tad-Deputati Ewroparlamentari f'isem il-PN sabiex flimkien nivvutaw għal kontinuità.